Il-ġraja tal-indipendenza hija dokumentata wkoll fl-Arkivi Nazzjonali fejn minn żmien għal żmien jiżdiedu dokumenti li jitfgħu l-dawl fuq l-istorja ta' pajjiżna. Dokumenti ġodda l-Arkivi Nazzjonali juru l-propaganda li kienet għaddejja biex il-poplu Malti jsemma leħnu fir-referendum dwar il-Kostituzzjoni tal-Indipendenza. L-Arkivista Nazzjonali Charles Farrugia fisser kif il-posters kienu dera komuni fl-eqel il-kampanja ta' referendum għall-indipendenza. Dawn huma serje ta' posters li jinstabu fid-dokumentazzjoni tad-Dipartiment tal-Informazzjoni u jiddokumentaw dak li kien qed jippubblika l-Gvern bħala promozzjoni għal dar referendum. Hemm imbagħad poster ieħor partikolari li jispjega x'inhi l-Kostituzzjoni tal-Indipendenza kif proposta lil poplu għal vot fir-referendum. Poster partikolari jispjega l-elementi ewlenin tal-Kostituzzjoni li l-Gvern immexxi minn George Borg Olivier kienet iressa għall-approvazzjoni tal-poplu. Fil-fatt dal-poster interessanti għaliex b'mod grafiku jispjega li hija Kostituzzjoni fih dan il-Commonwealth u mbagħad jagħti wkoll spjega ta' x'se jiggwadanja l-pubbliku b'din il-Kostituzzjoni. Hemm statements pereżempju fuq l-elezzjonijiet, hemm statements fuq il-servizzi soċjali, statements fuq l-indipendenza tal-qrati. Dak iż-żmien il-posters kont issibhom imwaħħlin f'kull rokna ta' Malta. L-Arkivi Nazzjonali għandu fideh dokumentazzjoni li kienet issir fl-ansa tal-Pulizija f'Birkirkara. Din turi kif il-Pulizija kienet iżżomm rendikont ta' kull poster li jitwaħħal mill-partiti politiċi. Fil-fatt aħna qbadna sempil wieħed minn ħafna li jeżistu. Il-Pulizija kienet iżżomm records li jgħidulhom posters. Issa daw il-posters x'kienu l-Pulizija meta kien jagħmel ir-ronda tiegħu kien ikollu reġistru u jikteb dak li jiddendel fuq il-kartelluni mal-gażini jew mal-knejjes. Jirriżulta li wara l-kampanja elettorali l-kisba tal-indipendenza kienet iċċelebrata bikla mill-liffjen li saret għal mistiedna speċjali. Xita ta' dan ukoll tinsab fl-Arkivi Nazzjonali fir-Rabat. Waħda minnhom interessanti huwa proprju l-menju tal-State Banquet li sar ġewwa l-Lokanda Feniċja. U hemm kemm xi ttiekel dakinhar kemm għandna wkoll paper napkin miżmuma minn dik l-istess banquet.